kien joħroġ weekend sħaħ, u ma jirsaqx jiena dejjem id-dar bil-tfal. U mbagħad anke bdiet il-vjolenza fiżika, dik finanzjarja, dik emozjonali wkoll, psikoloġika wkoll. Redjen Kassar kienet ħasbet li sabet l-imħabba ta' ħajjitha meta żżewġet. Iżda wara biss ftit snin miż-żewġa bitbati minn abbużi fiżiċi, vjolenti u anke finanzjarji. F'intervista ma' TVM News tistqar li għaddiet minn 14-il sena ta' infern bit-tama li l-affarijiet jinbidlu. Kont naħdem ħafna bil-lejl biex inkun nista' nkampa bit-tfal matul il-ġurnata. Għajjejt u ma nafx għax xirqat fuq l-istering quddiem il-bib. U niżel għalija. U tant irrabja x'bqajt fil-karozza li qlaj daqqa ta' ħarta. Mbagħad jibdew jidħlu anke tipi ta' kontrolli oħra. Ħadd titlaq inti minn hawn min iridek minn hawnhekk. Fejn ħadd tmur m'għandekx fejn tmur. Kont mort kemm il-darba anke ġo shelter homes, dejjem nispiċċa lura, sakemm inti dejjem tibqa' tittama li ħajasal, ħajjifhem li ħażin, ħajasal, ħajinduna, ħajdispjaċih, mhux sa jerġa'. Ikun hemm anke ċerta biża' pereżempju li jiena nkun kapaċi nipprovdi biżżejjed għall-uliedi. Qiegħed irrakkonta li dan l-abbuż kien saħansitra jxekkilha mill-ħolm u l-aspirazzjonijiet tagħha. Dejjem xtaqt li nistudja, dejjem hemmhekk kienet il-target kien beda COVID, flus biex inħallas kursis ma kellix. U kienet ħarġet skema mingħand il-gvern li dawk li jaħdmu fl-industrija tal-hospitality jistgħu jibbenefikaw minn free courses. Ċekkjajt il-lista l-ewwel skola li sibt ma jiddispjaċini xejn, għamilt kors magħhom. Id-determinazzjoni għenitni ħafna u rnexxieli nasal u nigradwa. Illum il-ġurnata Redjen qiegħda tagħmel dak li tħobb imdawra b'imħabba li qatt ma kellha xorti li ssib qabel. Tajt li sakemm ma gradwat l-eks raġel tagħha kien kontinwament idaħlilha dubji li se tfalli. Fi sfond ta' din l-istorja taqsim il-qalb u bidbissima fuq foma, Redjen taqsam l-istorja tagħha sabiex tagħmel kuraġġ lil ħaddieħor. Jiena kellu nsuq 10 kilometri biex nasal. Emmen lilek innifsek, ħobb lilek innifsek l-ewwel u qabel kollox u qabel kulħadd. Qalu liedek l-aħjar ħaġa il-bot u mhux hemmhekk, il-bot minnu.